Nirringrazzjawk Nobel. Grazzi ħafna. Mela, għandna xi telefonati. Hello. Ok, qed riprovaw jaqbdu lin-nies illi. Ok, sadattant, mela, kif tittestjaw in-nies? Ekku, bla taraw dubju. jekk għandhomx. Dan huwa test sempliċi peress li l-virus jidħol fiċ-ċelluli tal-griżem, tajjeb. Allura hawnhekk għandna tiċpisa biċċa tajjara li hija sterili, jiġifieri m'hemm microbioviruses assolutament xejn. Di se tidħol jew mill-ħalq fil-gerġuma jew mill-imnieħer, impoġġuha ġo dan il-fliexkun illi fiha n-nutrienti kollha għal dal-virus biex jibqa' vijabbli. Kif nagħmluha hemmhekk nibagħtuha għall-laboratorju u hemmhekk fi żmien satej naraw naqbdux il-preżenza ta' dan novel coronavirus jew le. U għandi pjaċir ngħid illi il-medical lab scientists ġew hawnhekk għax daw jagħmlu ħafna xogħol wara l-kwinti u ħafna drabi ma jkunux jafu bihom. Ġifieri b'dal mod se tkunu tafu jekk il-virus daħal x'Malta. F'satejn tkunu tafu. F'satejn nista' ninduna għax negattiv, però jekk dana naraw illi hemm xi sinjal traċċa tal-RNA tal-virus għax di b'mod molekolari, għax biex tkabbru l-virus ju ħafna iktar żmien qed neħdu shortcut preċiża. Sewwa. U mbagħad irridu narġgħu nagħmlu konferma oħra li tieħu 4 sigħat oħra. Ok, mela. 6 sigħat jekk ikun pożittiv. Għandna xi nies mit-tim li ħadu xi domandi, Maja? Hello, mesa issa nafu li l-aktar nies li qed jiġu attakkati minn dan il-virus huma n-nies l-iktar dajfa. Bħall-anzjani jew inkella tfal żgħar. Jekk inkun ma niflaħx eżempju, u nkun qed nieħu l-antibiotics u nkun iktar dajfa, jista' jaqbad lili wkoll għandi iktar ċans li jaqbadni? Mela, tajb ngħidu li dan il-virus simili bħal virusi oħrajn ta' li joħolqu mart respiratorju. Infatti qegħdin naraw li qegħdin jaffettwaw iktar nies li qegħdin ikunu iktar anzjani jew inkella dawk in-nies li jbatu b'mart kroniku. Per eżempju li konna qegħdin naraw hija f'din il-marda minn pajjiżi oħrajn li għandek numru ta' nies li ħafna minnhom il-maġġor parti ma jiġrilhom xejn. Ġajjeb tkun marda li tkun mild ħafna u jibqgħu għaddejn. Però mbagħad għandek oħrajn li jiżviluppaw komplikazzjonijiet ta' pneumonia u anke jistgħu jwaslu għal pereżempju renal failure u anke sfortunatament kien hemm imwiet. Però l-imwiet f'din il-marda huwa ftit ħafna, infatti huwa xi 2% li jekk tqabbilha din ma' l-influenza normali li jkollna bħalissa. Jekk tħares globalment, nafu kemm kellna mwiet minn din il-marda, però l-influenza tina il-fuq minn 250,000 persuna li jmut kull sena globalment. Jiġifieri qegħdin naraw hekk sitwazzjoni fejn inti għandek virus li qed jinxtiret simili bħall-influenza. Virus li qed jattakka nies, però huwa virus li mhux qed jeqret daqshekk nies daqs ħaddieħor. Allora għalfejn qed ninkwetaw daqshekk imma. Qed ninkwetaw u qed nagħmlu dal-miżuri kollha bħalissa. U tgħid li hija emerġenza. Ma tgħidha fuq l-influenza din. Mela, aħna għandna sitwazzjoni bħalissa fejn inti għandek virus ġdid, għandek in-nies qatt m'għandhomx l-immunità għalija, però aħna għandna l-vantaġġ ukoll li inti tipprova tagħmlu containments dan, ġifieri tipprova kemm jista' jkun tagħlaq is-sitwazzjoni billi inti taqbad in-nies kmieni, tara min huma n-nies tal-kuntatti ħalli ma tibqax tinfirex. U kulħadd il-pajjiżi kollha u laqda dinja tas-saħħa dak li qegħdin jippruvaw jagħmlu bħalissa qed jippruvaw jagħlqu dis-sitwazzjoni fejn inti tipprova tneħħi dal-virus miċ-ċirkulazzjoni għax qed nippruvaw nagħmlu l-istess storja li ġrat pas-SARS. Però sfortunatament nafu li fis-SARS kien hemm iktar nies li ġew contained, vera kienet iktar marda li toqtol nies, però nafu li sa issa dil-marda diġà affettwat ħafna iktar nies. Li xtaqt inżid illi fil-maġġor part tal-każijiet, avolja dan huwa novelli għax ħaġa ġdida u aħna nibżgħu għax huwa ġdid. Però fil-maġġor part tal-każijiet dak li jkun għandu l-immunità tiegħu u da se jgħaddilu. Ġiri huwa il-każijiet rari li se jkollok il-problemi u l-komplikazzjonijiet. Inżommu l-immunità tagħna b'saħħitha. Ekku, biex. Billi niklu tajjeb, neħdu l-affarijiet bnin bħal frott, eċetera. Daw kollha se jżommu s-soldati tad-demm fina tajjeb biex jipproteġuna kontra dan il-virus. U ħafna nies jgħaddilu. Ok, mela għandna telefonata u xi mistoqsija minn hemmhekk. Hello. Hello. Għajdilna, sinjura. Hello. Ħanidlek, jien għandi tfal jaħdmu ġo taxis. Taxi, Issa, t-tfal, wieħed minnhom kelmu lil-sit il-kumpanija, għallu jiena għallu ħanibda nuża il-maskri u l-ingwanti. Għażaw morru ħafna għall-arrivals.
Issa għallu le, għallu ma tistax. Għallu għax toħloq alarm. Allura, ġviri protezzjoni għad-driver, memx għadġili jirbu passiġġieri bil-maskra maħalqom. Ma naħsibx li sew li jekk irid jilbes il-maskra da ma jilbisix mhux hekk. Perridu nifmu, s-sinjura għattejt li inti għandek nis li daħlu fit-taxi li huma stess kienu libsin il-maskli. Nafu li għandek ċertu kulturi li dejjem jilbsu l-maskli tajjeb, speċjalment daw l-Azjatiċi. U tajjeb ngħidu wkoll li f'Fawn Malta, aħna sa issa m'għadx għandna każijiet, però aqqas għandna, pers li m'hemmx każijiet, aqqas hemm trasmissjoni minn persuna għall-oħra. Allura, hemmhekk hija sitwazzjoni li m'għandekx. Ħankun daqxej l-avukat tax-xitana. Vera m'għandniex każijiet, però jista' jkun li hawn nies illi għandhom il-virus u qegħdin fl-incubation period u aħna ma nafux bihom. Jiġifieri allura da driver jekk irid jilbes maskra, x'jiġifieri tgħidlu le? Għax tallarma lin-nies. Hemmhekk jekk il-persuna jixtiequ jilbsu maskri aħna ma ħanżommu l-ħadd Le, tajjeb. ma daqet iżommu s-sit qed jgħid. Però rridu Ma sibx nifhmu sew. li bħalissa maħniex sitwazzjoni li inti tagħmel rakkomandazzjonijiet li n-nies għandhom bżonn jilbsu l-maskli fil-komunità. M'għandix bżonn. Pero li xtaqt nżid għal dis-sinjura biex inserħilha moħħa, l-iktar ħaġa li se tgħinu lil dar raġel illi hu jaħsel ideh u stess tajjeb u wara fejn kienu dan nies juża daqsxejn diżinfettant sempliċi biex hu ma jkomplix jinxteret. Jekk kien hemm il-virus, għax aħna ngħidu jekk kien hemm Naturalment, mhux il-virus. għax Li dik ġibilli l-iktar airport. ħaġa Ekku. qed tifhem milli bniedem imiss Ok, il-postijiet. ħanieħdu il-poljen. Hello, għajdilna. Nisa li jkunu tqal, X'inhi? nisa li jkunu tqal, ikunu iktar vulnerabli għal din il-marda, il-babies u hekk. L-esperjenzi li għandna l-istess simili ħafna Punishments. infatti nafu li jekk inħarsu lejn dak li jiġri fl-influenza, nisa li huma tqal għandhom iktar ċans li taqbadhom pneumonia u għandek iktar ċans li jkollok komplikazzjonijiet fit-tarbija. U dan li qed naħsbu huma li l-istess simili ħafna lura għandek dawn iċ-ċertu gruppi ta' nies li jridu jgħodu ħafna iktar attenti milli jkun jistgħu jaqbduhom dawn l-infezzjonijiet. U għalhekk nagħmlu iktar enfasi f'dawn in-nies li jieħdu l-miżuri ta' iġene biex jevitaw dawn il-mikrobi. Rajt filmat iċ-Ċina tifel baby jgħat iżolat. Ekku, ekku. L-om kienet qed tikpi għax jidher li għandu l-virus. Il-virus opportunist. Dejjem jipprova jieħu l-okkażjoni. Iġri jekk jara. Inti tu kellek tintroduċih dal-virus, kif Ekku. tispjega? L-ewwel ħaġa dal-virus huwa proteina illi se jipprova jsib ċellola fejn hu jista' jidħol ġo fiha għax hu ma jistax jirreplika jekk ma jkollux di ċellola. U assista jgħix. Ma jistax jgħix, però jagħmel kolb ta' stat ġo din iċ-ċellola u hemmhekk juża l-proteini kollu li għandu bżonn biex jipproduċi iktar viruses. U l-proteini tiegħek ikun. U l-proteini kienu qed juża tiegħi u Li qegħdin jerġa' ġo fik. jinfetta ċelloli oħra tiegħi sakemm jinżel fil-pulmun tiegħi u kkawżja li pneumonia l-infezzjoni fil-pulmun. U mbagħad jiena nisolu natas u misslu ċuħ tal-mejda, eċetera, u nittrasmettija lill-ħbib tiegħi. U għadra kif tmut, mbagħad jekk tmut, naf. Jekk bniedem imut l-ewwel ħaġa għandek iktar probabilità jew riskju li tmut jekk inti il-ġisem tiegħek ikollu tiġà mart ieħor, comorbidity ngħidula tajjeb. Allura inti jista' jkollok sfjankament tal-qalb, tal-pulmun, eċetera. U dik tista' twassal għal-mewt. Però rrid ngħid da huwa wieħed mill-viruses li l-inqas għandu mortalità. Jekk tħares lejn l-influenza li iktar tbeżżana li jenna hija ħafna iktar għolja. Ekku, tnej minn kull. Tnej minn kull mija. Ok, ħanħidu telefonata. Hello? Hello? Għajdilna. Jina nishtiq unkun naf jekk joġbok, jina naħdem ġo skola. Issa, jekk ikun hemm tfal żgħar, għax ma tfal żgħar liktar, daw problemi taf li dejjem running noses, jazzu, jiġu ħdejk, il-wet wipes huma biżejjed biex timsħilhom idejhom jew id-desks. Ma tajbin ħafna x'inti għandek ħafna mill-wet wipes irid ikollhom l-alkohol. Idealment nużaw ilma bis-sapun li huwa biżejjed, però jekk ma jkollokx faċilitajiet ta' hand washing, tajjeb li nużaw il-wet wipes li huwa tajjeb ħafna x'ikun fihom l-alkohol u jkun jista' jqred dawn il-mikrobi. Narġa' mmur fuq dal-virus għandu envelope mad-dawra tiegħu. U meta jkollu l-envelope iktar dana ser jinfaqa malaj jekk tmiss is-sapun. Għalhekk fl-intervista għal nibża mis-sapun jien u minn daw Trid il-white. tiskanta li taħsel idejk bis-sabun. Tifqa. Lilu tifqaw assolutament. U ma jidħol ġo fik. Ma jibqax vijabbli, ma jistax jidħol ġo fik. Għax hu mhux ħaj sakemm jidħol ġo fik. Allura inti assolutament jinfaqa dak l-envelope ara ma jistax jaqbad maċ-ċelloli tiegħek.
Ara kemm huwa importanti l-ħasil tal-idej, is-sapun, daw il-wet wipes li qed issemmi s-sinjura, għax bekk hija l-isbaħ prevenzjoni. Għawmelet isaqsi, għanna telefonata, għansaqsi di bis, għawmelet isaqsi. Isma di mux forsi xaħat ivvinta dal-virus ġo xi laboratorju. Et nistema ignorant, ma nafx, imma tisaqsu għaddi. Biex jagħmlu l-flus, biex toħroġ il-medicina, biex il-gvern jixxi l-vazzinu jqasmu b'xejn. Kontrollaw il-popolazzjoni. Dina tiġa smajnija, kull meta jkollna virus ġdid di tiġri. Aħna li nafu daw l-emerging pathogens kontinuament in-natura, tajjeb, se tbiddel il-wiċċ tal-virus, se jkollok bidla fil-virus. Meta jkollok bidla f'daqqa fil-virus, da kapaċi jaqbes minn speċje ta' annimal għal annimal ieħor. F'dal każ jista' jkun li kien fil-farfett tal-lejl u bil-bidla li kellu da irnexxielu jaqbes fil-bniedem. Tifhem? U beda ġo farfett il-lejl mid-dera. Qed naħsbu. Ġo farfett il-lejl, jew ser. U dar nexxielu, għax kellu difett. Għax kellu difett, kif smajna fil-film. Dak il-virus kellu difett, tajjeb, qabel il-virus li kien jaffettwa l-farfett tal-lejl ma kienx jista' jidħol fiċ-ċelloli tal-bniedem, però minħabba da d-difett irnexxielu jaqbad maċ-ċellola tal-bniedem, jidħol fiha u jagħmlilna kolb ta' stat fiċ-ċelloli tagħna. U li għandek ukoll hija li meta inti għandek din tiġri bin-natura, però iżjed man-nies ikollhom espożizzjoni għal dawn l-annimali bħalma qed jiġri ħafna f'dawn il-pajjiżi Asjatiċi, dan il-virus iżjed jibqa' jimmultiplika. Allura inti iżjed hemm ċans li dan il-virus imbagħad jaqbes għal ġal bnedmin. U dak huwa li jiġri u għalhekk aħna rakkomandazzjonijiet tagħna huwa li anke min ħajsifer pereżempju lejn dawn il-pajjiżi jevita li jmur dawn il-markets miftuħin fejn inti jkollok kuntatt ma' annimali, għaliex hemmhekk dejjem qegħdin inżidu r-riskju. Morrux markets fejn hemm l-annimali, full stop, all right? Fl-ebda pajjiż, mhux iċ-Ċina biss, jiġifieri. Għandna telefonat oħra u Mark għandu xi mistoqsijiet. Għajdilna. Hello? Hello? Hello. Għajdilna hi, senjur. Għandi domanda, please. Min għandi tifel, kont operajtu tajjeb, kien operaħ Mr. Fern. Issa dan jekk taqbdu virus normali, ma jiflaħx għalija dejjem titħolli star għax dehydrate. Dak il-każ jekk alla ħesqad, dak tifel mhux ħajfla għalija. Mhux se jiflaħ għalija jgħid, għax kull darba li jkun dehydrated ukoll jieħduh l-isptar ħabba l-operazzjoni li għamlu. Għalhekk huwa importanti ħafna li f'każijiet bħal dawn infatti jagħmlulna enfasi anke fuq dawk in-nies li għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa, hemmhekk noqogħdu ħafna iktar attenti għal żewġ raġunijiet. L-ewwel net il-preżentazzjoni ta' din il-kundizzjoni tkun differenti, ħafna drabi ma jħorġux is-sintomi kollha, allura noqogħdu ħafna iktar attenti. Barra minn hekk kif qalet is-sinjura jekk jaqbduhom ċertu infezzjonijiet huma għandhom iktar ċans li jkollhom komplikazzjonijiet. Però tajjeb ngħidu li s-sinjura tieħu ħsieb tajjeb is-saħħa tal-tifel tagħha. Allura huwa importanti li talert jagħmel l-ewwel lit-tabib jekk aħna jkollna dawn is-sitwazzjonijiet. U ġifieri il-sintomi, x'inhu huma s-sintomi? Sintomi jibdew isek rieħ, ġifieri flissjoni, sola li taqbdek f'daqqa, tista' tellalek id-deni, tajjeb, qatis. U dawn huma l-iktar affarijiet li aħna niltaqgħu magħhom kuljum. Hekk tista' taf tkun tibda. Hekk tista' tinduna. Imma kollha f'daqqa jew le, ħafna drabi l-iktar li tibda bis-sola kif jiddeskrivuhom, però mbagħad jistgħu jkomplu l-affarijiet. Jista' jkollok sola, ma jkollokx deni u jkollok il-virus. Ħafna drabi li qegħdin jaraw mill-maġġor parti tal-każijiet ħafna minnhom qed ikollhom bid-deni. Ma tajjeb ngħidu wkoll li inti bħalissa minn qed tismana u jarana u ħafna nies li għandhom dan is-sintomi, jiġifieri nispiċċaw li mhux kulħadd jontikwita, ma jfissirx li għandna dan mikrobu. Irid ikollok espożizzjoni għal postijiet fejn kien hemm dan it-tip ta' virus. Ġifieri fejn mort inti f'pajjiżi fejn hemm persuni li jieħdu espożizzjoni. Min x'imkien irid jiġi, ġifieri jekk int ma mmorx f'daw il-postijiet fejn qed insibuh, ma jistax jitwieled hawn dan żgur. Ma jistax jitwieled. Ma jistax jitwieled hawn, lu ħaġa mhux ħaj. Għax mhux ħaj, ma jistax jitwieled. Tajjeb, għandna telefonata jew għandna ċat minn. Għajdinna? Hello? Hello? Għajdinna, sinjura. Għanajlek għandi tifel ta' 5 snin. U ġi diagnos ta' lupus. Dina lupus li edha fuq l-immune system, edha fuq id-dem. Dod-dem. Dana iktar perikolusa li jieħdi l-influenza. Bħal kwalunkwe virus ieħor jew bħalunkwe mikrobu ieħor, il-mikrobi jieħdu l-opportunità meta aħna jkollna l-immunità tagħna daqsxejn iktar baxxa.
Però aħna nafu illi daw in-nies kollha li jkunu qed jieħdu ċertu mediċini jew xi chemotherapy li qed tbaxxilhom l-immunità tagħhom, it-tobba stess se jgħid jieħdu l-prekawzjoni kollha biex l-ewwel ħaġa jekk jista' jkun jolluhomlhom daw iċ-ċelloli biex tipproteġi iktar. U fl-istess ħin intuhom il-protezzjoni kontra dawn il-mikrobi. Ġieli nagħmlu barrier nursing anke fil-kmamar tal-isptar. Dot, il-virus tista' tlaqtu mis-sess. Ekku, naħseb jekk tarġa' ġib lynch tape inkunu nistgħu naraw. Meta semmi sess u lynch tape, in-nies jifhmu xi ħaġa totalment Is-sess tittablu daqshekk il-bot. ħanerġa' ġib ir-rutella. Kemm irid inkun il-bot, dot? Le, il-bot sew. Ekku. 6 piedi, ju. Mhux hekk 6 piedi. Kif ma minuta, issa mhux b'taċċa. Ma kif tista' tagħmel is-sess 6 piedi il-bot? Mhux ovvja. Jekk qed tagħmel is-sess tista' tlaqat il-virus dak dik fil-fluidu li se jinstab fl-att tas-sess probabbilment il-virus mhux se jkun qiegħed hemm, tajjeb, però b'mod respiratorju jista' jittieħed. Ġi meta busu xulxin, tista' tlaqtu għax tbusu. Bla dubju mill-bows, bla dubju. Għad iridu naraw iktar għax il-virus għadu ġdid, ġifieri għad iridu nistudjaw il-konċentrazzjoni tiegħu f'ċertu fluid. Kont tajt, per eżempju, mal-pummijiet u għek, saħna bil-forsi. Pero tista' tiftħu per eżempju kont bil-minkep. Bil-minkep. Jew meta bniedem jatas, per eżempju, ma jatax fideh, jew jekk se tatas fil-minkep. Għaliex fil-minkep imma? Għaliex inti meta tmiss il-pum, mhux se tiftaħ sakemm issa se kollha niftħu bil-minkep u mbagħad. Inti meta tatas se tatas fuq ġewwa tal-minkep, qed tifhem? Allura ċans illi inti bidejk tmiss il-pum u tagħtiha lil ħadd ieħor jaf ninqas. Jekk se nużaw tixu, karta, tajjeb, importanti li mhux inħalluha fuq il-mejda imma narmuha fil-bin u nattuh il-bin, tajjeb. Tinsewx illi da fi żmien 48 siegħa jew inqas mux se jibqa' vijabbli dan il-virus. Iġri aħna nkunu daqsxejn intelligenti u nużaw is-sens komun biex ma nħallux dan il-virus jinfirex.